kontent, speċjalment fil-kilet ir-raba session. Wajżolaw li nistgħu nilagħbu meta rridu wkoll, ġifieri kellna żewġ sessions tajbin, defendejna, attakkajna, labna, ġifieri ma bqajniex passivi. Naħseb jawgura tajjeb għall-lobby tal-Fitu. Nafu li aħna daqsxejn mentalment ikunu tajjeb nistgħu nilagħbu. Ifim, għana nilagħbu kontra timi qawwijin, Montenegro għatin qawwi ħafna, ġifieri il-waterpolo jaslu Montenegro għandu stelel video, ma għalek ġejna għek. Aħna dejjem kif ngħidin għandna bija learning curve, dejjem nipprovaw nimprovjaw partita wara partita. Min lum għal-ġimgħa, kif se tkun taħdem mat-tim issa? Bħala sessjonijiet forsi anke xi skemi tattiċi? Iva, ovvjament, illum għandista l-estada, nitrejnaw s-sjata u l-astronar s-sjata fraxija, naħdmu ktar fuq ma nafx speċjalment fej naħna rajna li mxerin tajjeb il-suppost. Nerġaw nitrejnaw ukoll il-ġimgħa fil-ħodu, għandna s-sessions bej l-lum u l-logħba ta' stanza. Nisperaw l-players ma jkunux daqshekk ħajjini biex ikunu nagħtu our best, mhux 100% biex ikunu nistgħu nġibu riżultat sodisfaċenti.